L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ma qablitx man nominata l-ġdida tal-Gvern għal kariga ta' Prim Imħallef u dan għat-tieni darba mingħajr ebda raġuni. Dan kif il-ġimgħa filgħodu saret laqgħa oħra bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni dwar din il-materja. Rapporti fil-medja sostnew li t-tieni nominata tal-Gvern kienet l-imħallef Miriam Heyman. Fl-aħħar ġimgħat l-Oppożizzjoni mmexxija minn Alex Borg ukoll ma qablitx mal-ewwel nominata tal-Gvern l-imħallef Consuelo Xerri Herrera, tant li votat kontrija fil-Parlament. Dakinhar ukoll ma ngħatat l-ebda raġuni lanqas meta l-Kap Nazzjonalista kien mistoqsi b'mod speċifiku dwar dan. Waqt li jindirizza lil ġurnalisti barra ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun il-Prim Ministru Robert Abela kompli appella għal maturità anke jekk dan jidher li qed jiġi injorat mill-Partit Nazzjonalista li minflok qed jagħmel minn kollox biex idawwar is-sitwazzjoni f'ballun politiku. Nibqa' nappella l-maturità, però naħseb huwa appell li qiegħed konsistentement jaqa' fuq id-nejn torox. Għaliex dak li rajna llum huwa xi ħaġa verament diżappuntanti illi mingħajr ebda raġuni ikollok l-oppożizzjoni illi tgħid le. U evidenti li l-oppożizzjoni mhux interessata filli jkollna wieħed mit-tliet branki ewlenin tal-Istat illi jkollu l-Prim Imħallef il-ġdid imma aktar interessata illi tniżżel din il-ħatra fl-aġenda politika partiġana. Sa dan it-tant il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard spjega li l-irġulija tirrikjedi li tingħata raġuni, speċjalment fuq kariga daqstant importanti għal pajjiż. Iżda għal darba darbtejn il-Partit Nazzjonalista naqas milli jagħmel dan. Nfakkar li l-isem ġie propost ġimgħa u nofsilu kważi issa l-erba' tal-ġimgħa li għaddiet u sallum konna għadna mingħajr pożizzjoni ċara ta' parti tal-oppożizzjoni. Aħna sa nevalwaw il-pożizzjoni tagħna bħala gvern fil-waqt imma li nibqa' nirriafferma li grazzi wkoll għall-intervent f'waqtu tal-gvern illum għandna Prim Imħallef li baqa' jservi fil-kariga u baqa' jservi wkoll skont dak provdut proċeduralment fil-Kostituzzjoni tagħna. U allura aħna għandna sitwazzjoni fejn il-rati tagħna baqgħu jiffunzjonaw, baqgħu preseduti minn Prim Imħallef illi serva matul is-snin bl-aqwa mod possibbli u konventi li se jkompli jservi fi żmien li ġej bl-aqwa mod possibbli. Fi stqarrija l-Partit Laburista tenna li l-Partit Nazzjonalista sejjer żball jekk jaħseb li jista' jibqa' jirredikola u jżomma staċ dan il-proċess bil-konsegwenza li jniżżel lill-ġudikatura f'inċertezza u instabbilità biex minn għalih jilbaħ punti politiċi. U dim dan l-aġir Partit Laburista fil-Gvern se jkun qed jikkunsidra deċiżjonijiet kollha li hemm bżonn li jittieħdu fl-aħjar interess tal-pajjiż.